Felu il-41 sena mill-mewt ta' George Borch Olivier, il-Partit Nazzjonalista sellem il-memorja ta' Missier Malta Indipendenti bitqejjed ta' kuruni tal-fjuri friġlejn il-monument dedikat lilu fi Pjazza Kastilja. George Borch Olivier twilet il-belt fil-5 ta' Lulju tal-1911 u tul ħajtu kien xempju ta' onestà u rġulija. U laq il-milja tal-ħidma politika tiegħu bit-twelid ta' nazzjon indipendenti, Malta bil-preżent u l-futur tagħha f'idejha. Fi Pjazza Kastilja, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg mexxa delegazzjoni tal-partit f'tislima lil George Borch Olivier. Kemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista u anke s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino edu kuruni tal-fjuri biex isellmu lill-istatista li ħadem ukoll biex jara l-Partit Nazzjonalista jikber u jissaħħaħ. L-eks Prim Ministru kien miet fid-29 ta' Ottubru tal-1980 u l-funeral tiegħu jibqa' markat fil-memorja ta' dawk kollha li jgħixu dak il-perjodu.